Wara 6 ġimgħat ta' kampanja qalila mill-Partit Laburista, il-pjan ta' Roberta Bela falla kompletament dak illi immanuvra għas-siġġiewi ma rnexxiex. Ir-residenti ma jemmnu xejn minn dak il qalulhom tal-Labor u n-nies tas-siġġiewi taw appoġġ b'saħħtu lill-Partit Nazzjonalista biex bekk fis-siġġiewi inqalbet il-maġġoranza. B'dan ir-riżultat il-Partit Nazzjonalista se jkun qed imexxi l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi għal 5 snin li ġejjin b'tim b'saħħtu ta' kunsillieri, riżultati li kien milquh b'emozzjonijiet kbar fis-sala tal-att tal-voti u b'messaġġ ċar indirizzat lejn il-Ministru Rodrigue Galdés wara li l-pjan tiegħu li kien ikkundannat mill-qorti ma rnexxilux. Jiena flimkien mat-tim kollu u flimkien mal-kunsillieri wkoll tal-Partit Laburista li se jiġu eletti rridu naħdmu bħala tim wieħed biex dak li tlifna inġibuh u nixprunaw lis-Siġġiewi l quddiem mis-sena 2024 il-qoddim. Ftit tal-ħin wara mill-counting hall aħbar oħra pożittiva għal Partit Nazzjonalista hekk kif irnexxielu jaqleb il-maġġoranza anke fil-Mosta hawn rebħa b'saħħitha għat-tim ta' kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista kiseb rebħa sinifikanti fis-Żebu Ċawdex, lokalità li kellha tmexxija indipendenti u issa nqalbet fuq il-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk il-Partit Nazzjonalista żamm maġġoranza fir-Raħal ta' San Lawrenz, f'Kerċem fil-Munxar, fis-Swieqi fin-Naxxar f'Ħattart, f'Ħalsafi, fl-Imtarfa u fil-Birgu l-Labor naqqas ammont kbir ta' voti. F'Santa Luċija kien hemm xift qawwi favur il-Partit Nazzjonalista. Fil-Gżira l-eks-sindku Laburista Konrad Borġmanxe kiseb xejn anqas minn 20% tal-voti, l-aktar laħa voti kien mill-Partit Laburista.